Fitra li ndbatet fit-18 ta' Settembru li għadda, anzjana ġiet informata mill-Arms li trid tħallas il-kont tad-dawl ta' sena kollu f'daqqa. L-anzjana li tkellmet ma' One News qalet li l-kont tagħha jammonta l-500 euro u minkejja li għal xi ħut mhuwiex għoli imma tafx kif ser tħallsu għaliex tiddependi biss mill-pensjoni tar-rumol. Litra li bħala ndbatu lill-anzjani oħra tajt li raġuni għaddew minn biex jinħarġu l-kontijiet kienet minħabba sitwazzjoni mhux fil-kontroll tal-Arms għax wieħed jew żewġ meters fil-proprjetà ġew mibdulin. Imma d-dettalji tagħhom ma ġewx moddija lill-Arms mill-Ene Malta u l-Korporazzjoni tal-Ilma. Fl-istess itra l-anzjana qed tingħata ċans li tħallas il-kont f'120 jum minflok f'45 jum kif jiġri s-soltu u jekk xorta ma tlaħħaqx tista' tċempel lill-Arms biex tagħmel ftehim u tħallas bin-nifs. Iżda fl-ittra m'hemmx informazzjoni dwar jekk f'din is-sitwazzjoni japplikax li max. Intant ittra pubblikata fil-Gazzetta The Sunday Times bit-titlu Arms Fiasco tgħid li residenti ġew imċaħdin mid-dritt tagħhom li jirreġistraw bħala konsumatur u għalhekk qed iħallsu tariffi li huma bejn 35% sa 65% ogħla fil-prezz. L-ittra tgħid li r-residenti ġew imġela jħallsu wkoll €4.66 sabiex ikollhom reviżjoni tal-aħħar żewġ kontijiet wara li l-meter tad-dawl inqara ħażin. Li trattem billi s-saqsi għal konsumaturi u min iħallas it-taxxi qed iħallsu prezz daqshekk għoli għal servizz daqshekk ineffiċjenti.